Jekk il-coronavirus f'pajjiżna ċaħħadna minn ħafna affarijiet li konna mdorrijin bihom tul ħajjitna, żgur li ma ċaħħadniex mill-ħin liberu. Kif ħafna Maltin u Għawċin qed jobdu direttivi li ħarġu l-awtoritajiet tas-saħħa f'Malta, ħafna mill-ħin liberu tagħhom qed ikollhom iqattawh ġewwa darhom biex jipprevenu t-tixrid ta' din l-imxija. Madankollu il-Maltin kif qed jimlew l-ammont kbir ta' sigħat li qed iqattaw f'darhom. Raymond Tabone, sit ta' ħanut tal-ġugarelli f'Ħalqormi, għalilna b'ċertezza li l-Maltin qed jirrikorru għal board games u l-crafts. Dan l-istazzjon żar il-ħanut magħluq ta' Tabone. Madankollu ġewwa l-ħanut sibna lis-sit flimkien ma' familtu li minkejja s-sitwazzjoni xorta jinsabu fil-ħanut jaraw kif se jaqbdu ma' xi tarf biex jgħaddu l-ħin. Raymond Tabone għalilna kif fil-jiem qabel kellu jalaq il-ħanut minħabba direttivi mill-awtoritajiet tas-saħħa, il-board games inħatfu f'temp ta' ftit ħin. Bħala xogħol li tal-inbijaw board games u affarijiet ta' crafts u games ġifieri li n-nies ħajqogħdu bihom bid-dar jilagħbu jqattaw ħafna ħin id-dar. Ġiet ħaż ta' użabta imma xorta li kellna biħejnieh. Għalilna wkoll kif minkejja li żminijiet evolvew u l-lob tal-board games inbidlu, xorta għad hemm domanda qawwija għal dawk klassiċi. Board games kollha jimxu ma l-iktar l-antiki għadhom jimxu, għadhom famużi ħafna. L-iktar bħala draft u chess u ludo, l-iktar nasib li board games jimxu ħafna. Is-Sur Tabone spjega li jekk kif issa jinsab il-ħanut magħluq u familtu qed jimlew il-ħin ukoll billi jippreparaw affarijiet ta' tiżjin u aċċessorji għal miliet fosthom crackers u bżieżaq. Miliet bħala Christmas crackers, Christmas items, mhux dak li jkun kollna aktar xogħol għal miliet. Intant kif temm l-intervista, Raymond appella biex il-poplu jibqa' jobdi d-direttivi u ma joħroġ minn daru, dan biex nelbu din l-isfida li qed tiddomina lid-dinja. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.